Attività organizzata mill-Iskola ta' Stella Maris fil-Gżira għal żmien Lajt waslet biex inkiseb rekord nazzjonali tal-ikbar qaqa tal-Apostli magħmula minn att ta' bsieten maqudin. Din l-attività saret waqt Open Day bl-isem ta' Kwareżima fejn wieħed seta' japprezza x-xogħol ta' dedikazzjoni biex saret din il-qaqa tal-Apostli li tkejjel ċirkonferenza ta' 23.77 metru. Kull bezzun li finalment joħloq il-qaqa tal-Apostli ikejjel medja ta' 35 cm, xogħol li sar minn furnar ormi li jen sabiex dan ikun possibbli. Net News tkellem ma' Jeffrey Saliba, membru tal-ġurija fiħdan The Malta Records, li awgura għal dan ir-rekord li nkiseb. Xi ftit tal-ġimgħat ilu il-Kulleġġ Stella Maris iddeċida li jagħmel dan ir-rekord. Ovvjament staqsa lilna ta' The Malta Records jekk dan rekord hux eżistenti u fil-fatt dan huwa rekord ġdid. Mbagħad ħloqna l-parametri bħas-soltu tal-rekord u ovvjament illum ġejna biex inkejlu dan ir-rekord. Għandna bosta records, nikkalkula xi 10 oħra jew xi 11 oħra records għal żmien il-ġimgħa kbira u lajt il-kbir. Dan l-avveniment mhux biss juri l-eċċellenza akkademika tal-iskola, iżda wkoll jiċċelebra l-wirt kulturali għani ta' Malta f'dawn iż-żminijiet, kif spjega s-sur ta' din l-iskola Manuel Cilja. Fit-tinda fejn qegħdin hawnhekk bħalissa hija dedikata għal wirjiet marbuta mal-ġimgħa mqazza. Warajna għandna l-qaqa tal-Apostli hija qaqa pjuttost enormi fejn dalgħodu inkiser rekord li hija l-ikbar qaqa li qatt saret hawnhekk f'pajjiżna, però il-qaqa mhijiex biss l-unika attrazzjoni li għandna. Warajja qegħdin taraw l-istatwa tad-Doluri, statwa li nħadmet mis-Sur Antwan Healy għallim ta' din l-iskola flimkien ma' numru ta' studenti u hija statwa li nużawha biex bħal bieraħ nagħmlu pellegrinaġġ tad-Doluri għall-istudenti tal-St. Bened's li hija l-iskola fejn għandna l-istudenti tal-Grade 7 u tal-Grade 8. Matul din il-ġurnata kien hemm bosta attivitajiet għall-familja kollha sabiex jidħlu fl-ispirtu tal-ġimgħa mqazza u lajt bħal prayer spaces, adorazzjoni u reċta tal-ġimgħa l-kbira, esibizzjoni tal-arti u saħansitra salib magħmul mit-tafal li nħadem mill-istudenti ta' din l-istess skola.